Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kemm il-ġejta tinħoss kesħallum? Tajt għaliex. X'għandha ħażin? Il-ħwejjeġ tiegħi mhux tax-xitwa. Il-laħwa għandkom raġun. Tal-ħwejjeġ tas-sajf. Bravi tfal, kemm intom attenti. Meta t-temp jiksaħ, ma nistgħux nibqgħu libsin hekk. Irridu nilbsu ħwejjeġ li jżommu l-asħar. Hux veru. Mela, ejja ħanamlu biċċa xogħol ara. Dan il-ħabib tiegħi John. Asjaf se jaqbad jilbes biex ma jħoss bart. L-ewwel nilbsu kalzetti ħoxrin biex iżommu s-saqajn sħan. Imbagħad, flok ta' taħt toħxon, il-flok ta' taħt li qed jilbes John huwa flok ta' taħt nofs komma. Ngħidu nofs komma għax il-komma mhux twila daqs dirajna kollu. Nofs komma bħal flok tiegħi. Tasal hawn. Issa, se jilbes aktar John. John se jilbes qalzi twil. Imbagħad flok bil-komma twila minn fuq. U għadna ma lestejniex, Għadna ma lestejniex. Fuq kollox nilbsu ġakketta ħassom l-asħan biex nipproteġu għolqa u nilbsu xalla. U biex nżommuna rasna sħuna, nilbsu skufja. Ara, issa John libes tajjeb ħafna x-xitwa. Qalzi twil. Flok bil-kmin twal. Ġaketta. Xalla. Skufja. Zizi, Meme u Ġiġi qed jistennew il-karozza tal-linja. Il-karozza tal-linja ser tieħu lil Zizi, Meme u Ġiġi saċ-ċentru tar-raħal. Zizi u Meme sejrin ma' Ġiġi biex jixtru ħwejjeġ adattati għat-temp tal-ħarifa. Tal-linja fadlilha 5 sekondi oħra biex tasal. Ejja nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5 waslet tal-linja. Kulħadd tela u l-karozza tal-linja tista' ssuq lejn iċ-ċentru tar-raħal. Zizi u sħaba jħobbu jirkbu l-karozza tal-linja. Jieħdu gost iduru mat-triqat differenti tar-raħal. Zizi u sħaba jaslu fiċ-ċentru tar-raħal, fit-triq prinċipali fejn hawn ħafna ħwienet differenti. Zizi u sħaba qed ifittxu l-ħanut ta' tonina tal-ħwejjeġ. Emmu, ara fejnu, kemm jidher fi ħwejjeġ differenti kemm huma sbieħ? Ġiġi kif jidħol jilmaħ qmies kollha fjuri. Dik irid. Zizi qed tgħidlu li dik il-qmies tajba għas-sajf, mhux għal meta jkun qed jaqleb it-temp. B'dik il-qmies xorta se jħoss il-frisk. Meme qed turi lil Ġiġi flokkijiet bil-komma twila. Dawn huma aktar adattati għat-temp tal-ħarifa. Dan il-flokk huwa oranġjo u dan il-flokk huwa kannella. Ġiġi, it-tnej li huma qed jogħġbuh? Iridhom it-tnej li huma. Zizi issa qed turih ħafna xalel biex jażel minnhom. Kemm hawn xalel differenti? Din ix-xalla kulur wieħed qisu gris. Imma din għandha żewġ kuluri, kannella u isfar. Din ir-rigata għandha kulur ħamrani u rigi lawn safrani. Din ħadra u bit-tikek aħdar ċar. Umbagħad din roża u b'disin kannella. Kemm qed jogħġbuh dawn ix-xalel lil Ġiġi.
iridhom kollha, waħda għal kull ġurnata. Zizi qed tgħidlu li m'għandux għalfejn ikollu 7 xalel. Waħda jew 2 biżżejjed. Gigi jażel l-aktar 2 li jogħġbuh. Issa bil-flus li fadallu jista' jixtri umbrella u barboots. L-umbrella jista' juża biex tilqalu x-xita u ma jixxarrabx. U l-boots jista' jużah biex meta tkun ix-xita u jkun hemm la dajjar ma jxarrabx saqajh. Kemm huma sbieħ il-ħwejjeġ li għażilt Gigi. Gigi issa kuntent u ppreparat sew għall-ħarifa. Għandi logħba likom. Tanu tetu u rridu ngħinuh jilbes għall-kesħa. Tajnuni nażlu il-ħwejjeġ it-tajba. L-ewwel għal saqaħ x'għandna nilbsulu? Il-boots jew is-sandli? Il-boots, proset! Issa monqu biex ma jħux riħ ix-xalla jew in-nuċċali tax-xemx. Ix-xalla, bravi! U fl-aħħar fuq rasu biex jibqa' sħun l-iskufja jew il-kappell tal-baħar. L-iskufja, kemm intom bravi! Issa tetu lesta l-kesħa! Baba titibni borinu mistaġbin kemm hu ħafif. Baba titibni borinu iżda hija ma tafx kif. Ftit ħin wara waslet kika sabiex tgħinha xi ftit. Xi teknika u ċekċika spjegatilha xi trid. Bdew ifittxu bdew qalbu biex jaraw x'ser ilibsuh. Xi kappell jew xi karrotta jew xi ġlek li jibqa' miftuħ. Xi kappell jew xi karrotta jew xi ġlek li jibqa' miftuħ. Baba titibni borinu illi kun libes pulit. Baba titibni borinu eleganti mhux biftit. Isa bitlu ingravata u maktub kulurit. U l-qmis kollha llamtata u kappella ġdid. Bdew ikejlu bdew ifasslu bdew jaraw x'ser ilibsuh. Jonqos biss tinżel il-borra u l-borrinu jistgħu jibnuh. Jonqos biss tinżel il-borra u l-borrinu jistgħu jibnuh. Baba titibni borinu iżda borra ma nislitx. Baba titibni borinu iżda x-xitwa ma waslitx. Xorta ħadu gost jilabu bħalma jagħmlu kuljum. U bil-ħwejjeġ illi sabu spiċċaw għamlu kostum. Kalzetti twal, flok ta' taħt, qalziet, flok ta' suf, ġakketta, xalla, skufja. L-aħwa kemm irid nipprepara ħwejjeġ. Llum tallimna ħafna fuq il-ħwejjeġ tax-xitwa. Tallimna li nilbsu ħwejjeġ sħan bħal ġakketta, xalla, skufja, qalzi twil, ingwanti u boots. U l-aktar importanti tallimna biex nilbsu saffi differenti biex nżobbu lil nfusna sħan. Meta jkun bard, kunu żguri li libsin tajjeb qabel toħorġu tilagħbu. Narakom għall-li jmiss. Ciao ciao!